L-interċettazzjonijiet żvelati mill-midja Spanjola fil-każ tal-iskandlu tat-tonn huma xokkanti. Allegazzjonijiet li joħduna lura l-Ġunju ta' sena ilu fejn l-eks direttur tad-Dipartiment tas-Sajt, Andreina Fenech Farrugia, qed tkun kwotata li qalet hekk: ġejt il-Bulgarija minħabba fik, issa trid tħallasni. 4 tiem wara, allegatament saret komunikazzjoni oħra fejn il-moħħ wara dan kollu, José Fuentes, jgħid lil Fenech Farrugia li ġej Malta biex ikellem lill-Ministru. Dawn huma biss ftit mill-interċettazzjonijiet li qed jissemmew fil-midja Spanjola u li juru rabta mill-qrib bejn Fuentes u Fenech Farrugia li fi Spanja qed jirreferu għaliha bħala il-boss. Racket internazzjonali ta' traffikar illegali ta' tonn. Il-telefonati saru fuq linja meqjusa sigura, mobile sigriet li sar magħruf li kien qed jintuża minn José Fuentes. Kollox beda mill-operazzjoni tal-Europol msejħa Tarantella. Illum 4 xhur wara l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-eks direttur tas-Sajt, Andreina Fenech Farrugia, saru aktar xokkanti. Issa il-Gazzetta Malta Today qed tirrapporta illi Fenech Farrugia kienet tagħmel telefonati regolari lejn dan il-mobile sigriet fi Spanja. It-tlieta uħud mill-konverzazzjonijiet li saru bejn Fenech Farrugia u José Fuentes fuq il-kwoti tat-tonn spiċċaw ħarġu fil-midja Spanjola. L-allegazzjoni hi li l-Maltija kienet qed titlob ħlasijiet mingħand Fuentes biex tinfluwenza d-deċiżjonijiet fi Brussell. Hija iżda qed tiġħad dan kollu. Fuentes f'him minnhom kien qed jitlob li l-kwoti tiegħu jiżdiedu minn 3,000 għal 4,000 tunnellata ta' tonn. Din il-kwistjoni tqajmet fil-Parlament it-tlieta filgħaxija fejn id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo sostna li dan huwa każ ċar ta' fejn il-Gvern huwa b'saħħtu maż-żgħir u batut mal-kbir. Dan huwa każ ċar ta' fejn il-Gvern huwa b'saħħtu maż-żgħir u batut mal-kbir. Għaliex il-ħuta u qegħdin nitkellmu fuq il-ħut minn raqsa tinten. Edwin Vassallo qal li bl-istqarrija tiegħu il-Gvern mhux vera qed juri li l-ġlieda kontra l-korruzzjoni hija l-qalbu għaliex il-ħuta l-kbira baqgħet għaddejja. Jiġi hawn, Sinjura President, u b'din l-istqarrija jagħtil min jifhem li għalih il-ġlieda kontra l-korruzzjoni hija l-qalbu għax il-ħuta l-kbira baqgħet għaddejja. U jekk dak li huwa tajjeb għal ħuta żgħira huwa tajjeb, kemm ikun aħjar li jagħtina bl-eżempju li dan il-Gvern kapaċi tkun b'saħħtu kif għamel ma' din il-ħuta żgħira kif jagħmel mal-ħuta kbira. Intant l-organizzazzjoni Fish for Tomorrow qed tinsisti sabiex immedjatament infetaħ investigazzjoni fuq it-tmexxija tad-Dipartiment tas-Sajd.